Huwa nuqqas ta' professjonalità kbira li konsulent mediku jingħata daqqa ta' siq il-barra wara li esprima opinjoni bbażata fuq analiżi medika. Dan kif kollox jindika li l-koordinatur tal-COVID-19 fil-qasam tas-saħħa pubblika tabib Kenneth Grech tneħħa mill-pożizzjoni tiegħu sempliċement għax wettaq dmiru. Dan intqal fl-editorial tal-ġurnal Times of Malta fil-ħarġa tal-ħamis bl-editur jistaqsi jekk il-gvern u x'qiegħed jimxi max-xjenza fil-ġlieda kontra l-pandemija. Dan wara li bosta mhux qed jemmnu l-ispjegazzjoni tal-gvern ta' Robert Tabela dwar ir-raġuni għalfejn it-tabib Grech ġarrab din it-transfer, inkluż esperti u assoċjazzjonijiet mediċi varji. Dan kollu wara illi l-konsulent mediku Kenneth Grech ta' parir lill-awtoritajiet sabiex ma jiftħux l-iskejjel b'mod fiżiku għall-ewwel jiem wara l-vaganzi tal-miliet. L-editorjal jisħaq illi il-pubbliku għandu dritt ikun jaf il-verità kollha, inkluż dwar xiex kien ibbażat il-parir ta' Grech. Madankollu minkejja x-xokk ta' bosta kemm il-Prim Ministru Abela kif ukoll il-Ministru Chris Fern qed iżommu f'ommhom siket. Għalaqstant, dawn il-manuvri u segretezzi kollha inevitabilment jqajmu diversi mistoqsijiet u inċertezzi dwar id-deċiżjonijiet meħuda mill-Gvern Laburista u jekk hux vera illi qed jimxi ma' kull parir illi jingħata mill-esperti mediċi. L-editorjal jgħid illi il-pubbliku qed jistenna bidritt illi jisma' il-verità kollha.